Fil-ħadd il-għajt f'Bormla in-nies ħarġu biħġarhom sabiex jiċċelebraw l-akbar festa ta' Knisja Kattolika. Wan News tkellem man-nies li kienu qed jistennew waħda mill-ġirijiet tradizzjonali bl-istatwa ta' Kristur Xoxt. Bosta kienu ilhom jistennew din il-ġurnata wara nuqqas ta' sentejn minħabba il-pandemija. Għallulna kif lilin mill-aspett reliġjuż ikunu qed jistennew din il-ġurnata bħerqa biex jiltaqgħu mal-ħbieb antiki. Ħossni gbura ħafna jien minn Bormla, konna nistennew ħafna l-pandemija. Wara sentej, sfortunatament il-ġimgħa l-kbira batejna wkoll għax kemm ħriġna ftit u dħalna ma l-Xoxt hija xi ħaġa speċjali. Aħna l-Bormliżi il-festa nħobbuha, il-ġimgħa kbira nħobbuha, imma din il-festa nintaqgħu ma' nies li nduma nintaqgħu magħhom iktar minn sena u nkunu qegħdin nistennewha. Oħrajn qalulna kif din is-sena l-għajt il-kbir kien iktar mistenni mhux biss minħabba il-pandemija imma anke wara li t-temp ikraħ u r-riħ qawwi ħassar il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira jumejn ilu f'dik li kellha tkun l-ewwel purċissjoni wara l-pandemija. Ħafna aħna Bormliżi ma noqgħodux Bormla allura dejjem inkunu looking forward kemm għall purċissjoni ġifieri u l-Xoxt waħda mill-isbaħ festi. Aħjaru, aħjaru. Kullu mixtaqin in-nies għalihaw. Avoja l-ġimgħa kbira ma saret. In-nies qalu magħna kif din il-festa tkun iċċelebrata flimkien. Naħdu pjaċir ħafna biha u qegħdin ferħanin ħafna li aħna qed nerġgħu naraw l-Xoxt joħroġ minn ġol Knisja u niċċelebraw flimkien. Dawn kellmuna wkoll dwar it-tradizzjonijiet tal-ikbar festa fil-Knisja Kattolika. Qabel il-gwerra, din il-purċissjoni kienet toħroġ kmien il-ħadd għal ħabta tal-4 ta' filgħodu. Xhieda ta' dan huma 12 fanal li jdawru din il-vara tan devota hekk kif din kienet toħroġ meta x-xemx tkun għadha għastelet. Hawnhekk stajna ninnutaw kif il-festa tal-Xoxt minkejja is-sentej ta' pandemija kienet waħda mistennija biex taqqat lin-nies flimkien f'atmosfera ta' festa Maltija.